L-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Nitlob skuża li l-pubbliku li qed isegwina fuq TVM li ma stajniex nibdew il-qudiesa tal-lum fil-ħin. U għalhekk wara dan nuqqas ukoll nitolbu maħfra tad-dnubietna kollha. Nistqalla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u bil-ħallejt mirijieti. Tija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob li l-Imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġelu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija lil-Mulej Alla tagħna. Leħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla inta allimt il-fidili tiegħek billi dawwalt moħħhom bid-dawl tal-Ispiritu Santu. Għamel l-istess Spiritu qaddis tiegħek. Jagħtina l-qawwa biex narfu dak li hu sewwa u jimlana dejjem bil-faraġġ tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Galatin. Ħuti, jiena nistaġeb bikom kif daqshekk malajr dbettu minn min sejħilkom fil-grazzja ta' Kristu u dortu lej evanġelju ieħor. Mhux għax hemm xi evanġelju ieħor, imma hemm xi wħud li qegħdin iħawdukom u jridu jaqilbu l-evanġelju ta' Kristu. Imma mqar jekk aħna stess jew anġlu mis-sema jħabbrilkom evanġelju ieħor li mhuwiex dak li ħabbarnilkom aħna, ikun misħut. Bħalma ġa qednilkom u ntendi ngħidilkom issa, jekk xi ħadd iħabbrilkom ħaġa oħra għal dak li ġa rċevejtu, ikun misħut. Forsi jien qed infittex li jkunu ġibuni l-bnedmin, jew qed infittex li jkun iġibni Alla, jew jien infittex li noġob lill-bnedmin. Li kont għadni nfittex noġob il-bnedmin, ma kontx inkun għaddej ta' Kristu. Dan narrafkom ħuti. L-Evanġelju li ħabbartilkom jien mhuwiex l-Evanġelju tal-bnedmin, għaliex jiena mhux minn għand bniedem irċevejtu jew tallimtu, imma kien irrelevat lili minn Ġesu Kristu, il-kelma tal-Mulej. Inroddu ħaj lill-Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien il-Mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Il-Mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Inrod ħajr lill-Mulej b'qalbi kollha fil-laqgħa tat-tajbin flimkien miġbura, kbar huma l-emejjel tal-Mulej, ifittxuhom dawk kollha li jitaxqu bihom, ngħidu flimkien il-Mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Is-sewwa u l-ħaq emili dejh ta' min joqgħod fuqhom il-preċett tiegħu. Imwettqa għal dejjem ta' dejjem magħmula bis-sewwa u bid-dritt. Ngħidu flimkien Il-Mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Bat jifdil il-poplu tiegħu waqqaf għal dejjem il-patt tiegħu. Qaddisu tal-bisa u ismu għal dejjem jibqa' it-tifħir tiegħu. Ngħidu flimkien Il-Mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Nagħtihom kmandament ġdid jgħid il-Mulej. Bħalma ħabbejtkom jien, hekk ukoll ħobbu intom lil xulxin. Alleluja, alleluja, alleluja.
Il-mulej ma'kom. Qarri mill-Evanġelju Mqaddes skont San Luqa. Dak iż-żmien iqum wieħed għaref fil-liġi u biex iġarrab lil Ġesu staqsih, Mallem, x'nagħmel biex niret il-ħajja ta' dejjem? Qallu Ġesu, fil-liġi x'hemm miktub, inti x'taqra fiha? U dak u jiġeb, int għandek tħobb il-mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha u b'ruħek kollha, bil-qawwa tiegħek kollha u b'moħħok kollu, u lil proxmu tiegħek bħalek innifsek. Qallu Ġesu, sewa weġibt, għamel hekk u tgħix. Iżda dak biex juri li kellu raġun qal lil Ġesu, u l-proxmu tiegħi min hu? U Ġesu reġa' qabad jgħidlu, wieħed raġel kien niżel Ġeriko minn Ġerusalemm u waqaf idejn il-ħallelin, dawn neżżowh biċruh bis-swat u telqu u ħallewh nofsu mejjed. Inserta kien niżel qassis minn dik it-triq u raħ għadda minn mal-ġenb u baqa' sejjer. Hekk ukoll wieħed Levita meta wasal hemm u raħ għadda minn mal-ġenb u baqa' sejjer. Imma kien għaddej minn hemm wieħed Samaritan. Wasal ħdejh, raħ u tħassru. Resaq lejh, dewilu l-ġrieħi biż-żejt u l-inbit u rabathomlu. Imbagħad tellu fuq il-bima tiegħu, waslu f'lukanda u ħsibu. L-għada ħareġ biċtejn flus, tom lil tal-lukanda u qallu ħu ħsibu, jekk tom fuq xi ħaġa iżjed irroddilek jien meta nerġa' ngħaddi. Min dawn it-tlieta int min jidhirlek li ġab ruħu ta' proxmu ma' dak li waqaf idej il-ħallelin. Min ħenna għalih u jiġbu dak, qallu Ġesu, mur u għamel hekk int ukoll. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Eccellenza, Aziz President tal-Repubblika, Mr. Speaker, Onorevoli Ministru, Kap tal-Oppożizzjoni, ma fuq kollox ukoll lilek, Onorevoli Prim Imħallef, membri kollha tal-Ġudikatura. Intom u tibdew sena forensika ġdida, sena ta' ħidma fil-qrati tal-ġustizzja. Il-Vanġelu tal-lum jatina ħjiel ta' x'għandha tkun il-missjoni tagħkom. Il-parabola li aħna nafuha bħala dik tas-Samaritani tajjeb hija istigata minn wieħed minnkom min għaref tal-liġi. Jiena joġobni ħafna dan it-titlu, bniedem tal-liġi li huwa għaref. U nawgura li kull min hu espert u tgħallem iħaddem il-liġi ikollu wkoll l-erf, mhux biss ix-xjenza. Għax ix-xjenza tajba, imma l-erf jagħti r-ruħ lix-xjenza. Nafu li kien avikat żgur mir-reazzjonijiet tiegħu dan l-ewwel nett jistaqsi mistoqsija l-Ġesu biex iġarbu. Kull wieħed u waħda minna forsi għandna esperjenza ta' xi interrogatorju spjaċevoli quddiem xi imħallef jew maġistrat u nafu xi tfisser mistoqsija trabokkett jew nassa. U din kienet waħda minnhom li tawwa lil Ġesu biex iġarbu. Qallu x'għandi nagħmel biex niret il-ħajja ta' dejjem. Jiena nawgura li dan rari fil-liġi kellu erf biżżejjed biex jifhem li ir-risposti ta' din id-dinja huma utli imma jwasluk sal-qabar. Mhux bil-fors joqtluk, imma jwasluk sal-qabar. Hemm erf u kelma li twaslek il hemm, niret il-ħajja ta' dejjem. Avukat ta' sewaqli li jifhem
li s-suċċess ta' din id-dinja huwa sabiħ imma limitat ħafna huwa fruwa. Id-domanda tiegħu hija fondamentali biex niret il-ħajja ta' dejjem. U Ġesu jirritorna id-domanda b'domanda oħra. Fil-liġi x'hemm miktub? Inti li ta' fil-liġi, x'issib miktub fil-liġi? Inti x'taqra fiha? Din hija wkoll mistoqsija fondamentali. Għaliex Ġesu qed jistedinna biex immorru lil hemm il-kelma tal-liġi u naraw ftit l-erf, il-valuri moħbija fl-istituzzjonijiet tal-Istat, fil-valuri li tippromuovi l-liġi. Ma jistax ikun liġi li tippromuovi l-ħajja tuża biex toqtol? Kostituzzjoni li inti tatik id-dritt tal-ħajja tuża biex iċċaħħad id-dritt tal-ħajja? Mullem mill-kelma u ifhem verament x'inti taqra. U fil-missjoni tiegħek kun bħal dak is-Sammaritan it-tajjeb li meta ltaqa' ma' min kellu bżonn ma mhix bħal qassis u l-levita ħares u baqa' sejjer imma waqaf resaq lejn min għandu bżonn l-għajnuna u dina xi ħaġa li importanti ngħixuha f'kull professjoni, f'kull vokazzjoni u għamel li hemm bżonn biex dan jgħix u jirkupra. Wasal ħdejh, raħ u tħassru. Resaq lejh, dewwilu l-ġrieħi biż-żejt u l-inbitu rabatomlu. Tellu fuq il-bima tiegħu, waslu f'lukanda, ħaħsiebu. L-għada ħareġ biex tgħin flus, tom lil tal-lukanda u qallu ħsibu. Jekk tom fuq xi ħaġa iżjed, irrodilek jien meta nerġa' ngħaddi. Ħafna kommentaturi qaddisin kienu jaraw din il-missjoni li s-Sammaritan jagħti lis-Sitt tal-Lukanda, il-missjoni li tingħata lilna wkoll għal xulxin. Ħsibu. Jekk tonfoq xi ħaġa iżjed, irrodilek jien meta nerġa' ngħaddi. Il-mulej jafdana lil xulxin. Jgħidilna meta nerġa' niġi, mhux biss nitolbok kont, imma inrodlok ta' kull ma għamilt meta nerġa' ngħaddi. U allura l-missjoni tal-avukat, tal-maġistrat, tal-imħallef ta' kull min hija din il-missjoni importanti. Hija li aħna u naraw il-persuni fil-bżonn huma min huma. Hija x'inhi l-okkażjoni li quddiemek jidher persuna ħati mhux ħati, ħatja mhux ħatja, vittma ta' delitt, xi ħadd offis jew nkella urtat, jew nkella kontroparti fi kwistjoni kummerċjali u ċivili. Kull min jirfes u jixref l-adba tal-qorti ma jagħmilx hekk kapriċċ. Anzi, meta nirċievu dawk il-karti nieħdu qata' aħna minn aħna. Ma tmurx għal b'kapriċċ, jew għax il-missjoni tiegħek, jew għax għandek bil-fors tmur. U allura f'dak l-istat ta' prostrazzjoni quddiem istituzzjoni li għandha iż-żminijiet tagħha kultant bibliċi wkoll. Inti vulnerabbli. Għandek bżonn l-għajnuna. U allura it-talba tagħna hija li f'kull rwol li għandna aħna nkunu dawk li nkunu viċini lejn kull min għandu bżonn. U nifhmu li quddiem il-magna tal-ġustizzja
aħna ċittadini inħossuna tassew vulnerabbli, kultant tal-laba. Għandna bżonn ħafna x'naħdmu biex iċ-ċittadin quddiem il-magna tal-ġustizzja iħossu rispettat fid-dinjità tiegħu. U din hija xi ħaġa mhux awtomatika, xi ħaġa li tieħu żmien u l-paċenzja, għaliex nemmen li anke l-iżjed kriminali nkallit meta ikun trattat dinjità jifhem li qed tissir miegħu ġustizzja. Imma id-dewmien żejjed u l-ħela ta' riżorsi u l-ineffiċjenza huma pjaga li iżjed ma neħilsu minnhom malajr, u jiena nixtieq nirrikonoxxi l-isforzi kollha li qed isiru biex dan iseħħ, ħalli nkunu anke ġusti fil-kummenti tagħna. Miżjed ma nersqu li dak il-mument fejn kull min jersa l-qorti ma jħossux prostratu vulnerabbli, ma jħossu ċittadin li qed jeżerċita dritt tiegħu jinkella qed jiġi msejjaħ għal dik il-kontabilità li tirrispetta is-saltna ta' dritt. U l-poplu jiġi rispettat fid-dinjità tiegħu meta jintalab kont u ssir ġustizzja maż-żgħir bħalma ssir mal-kbir. Min jista' jifhem ħajjifhem. Ejjew idresqu t-talb tagħna quddiem il-mulej u nitolbuh il-qalb kbira ta' min jixtieq ikun għaref fil-liġi u għaddej tal-ġustizzja, għaddej tal-poplu. Iqaf mulej mal-Knisja tiegħek. Hija u taqdi l-missjoni tagħha li turina t-triq tal-verità u l-ġustizzja. Nitolbu. Ismana nitolbuk, mulej. Żomm idejk fuq il-mexxejja ta' pajjiżna u dalwalhom bl-ispirtu tiegħek biex b'sensa ġustizzja iżommu f'moħħhom u jilleġislaw b'integrità għal ġid ta' kulħadd. Nitolbu. Ismana nitolbuk, mulej. Għati erf u den lill-membri ta' ġudikatura biex bħal ħrif qalb lil pup ikunu dejjem fidili lejn il-ġurament tal-ħatra tagħhom u jimxu dejjem skont il-ġustizzja mingħajr ma jħarsu lejn l-uċuħ. Nitolbu. Ismana nitolbuk, mulej. Għati l-erf lill-membri kollha tal-professjoni legali sabiex mhux biss narfu napplikaw il-liġi, iżda b'sens ta' missjoni ngħixu il-vokazzjoni vera tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk, mulej. Kun dejjem magħna biex f'kull ma naħsbu, ngħidu u nagħmlu, nagħtu xhieda konkreta tal-fidi tagħna billi nieħdu ħsieb xulxin f'kooperazzjoni sħiħa bejnietna. Nitolbu. Ismana nitolbuk, mulej. Nitolbuk, mulej, tilqa' t-talb tagħna u tagħtina erf tas-sew u mħabba konkreta bi Kristu Sidna. Amen.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu, għat-tiġid tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Qaddis mulej id-don li qegħdin noffrulek u saffi l-femiet tagħna bid-dawl tal-Ispirtu Santu bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr bi Kristu Sidna. U tela fil-għoli tas-smewwiet qatt ħdejk in-naħa tal-lemin tiegħek u bagħat l-Ispirtu Santu fuq l-uliet adottivi tiegħek kif kien wiegħed. Għalhekk tajja kollha tal-anġli, ima kollha infaħruk u ngħidu u ntennu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli tas-smewwiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Lekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġerat il-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana u quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowwiet
jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek. Nħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. Bla tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li jintrid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li se nitqarnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek ifrit minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li tqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf Talla, danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejha. O
Nitolbu flimkien il-Veni Creator Spiritus. Nitolbu. Sawwab mulej fi qlubna l-Ispiritu Santu biex inaddafna u jxerret fina bħal nida il-grazzja tiegħu. Ħanamlu kotra ta' frott bi Kristu Sidna. Amen. Nawgurali l-kulħadd sena mimlija ris u barka u ħidma favur il-ġustizzja u favur il-poplu tagħna. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nroddu ħajr lill-qalb. In